Il-Partit Nazzjonali issa se jkompli jaħdem biex jara li n-nisa kollha jingħatalhom is-support u l-għajnuna kollha li għandhom bżonn. Dal-waqt se nillonċjaw fil-fatt group support group ħajkun NGO li se jkun qed jgħin li kemm nisa li kellhom miscarriages bħalma kellek qabel inti se nissupportjaw ukoll in-nies li ħajkollhom li ħajkunu qegħdin fil-proċess tal-IVF u aħna nwedukom is-support kbir tagħna. Ex-sostniet Anne-Marie Grech, il-mara tal-kap tal-Partit Nazzjonalista meta tlieta filgħodu tkellmet dwar il-bżonn ta' aktar għarfien lejn in-nisa fis-soċjetà u l-importanza li tinbidel il-mentalità u n-nisa u l-irġiel ikunu trattati b'mod ugwali. F'messaġġ għal dan il-jum il-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola qal li tixtieq li jasal iż-żmien fejn f'kull pajjiż ikun hemm ugwaljanza vera u sħiħa. Irid ikollna aġenda li telimina l-abbużi fiżiċi, mentali u emozjonali għal kulħadd. Jina nifraħ ma' kull min għamel suċċess u qed jirnexxi. Iżda nitħasseb u ninkwieta għal min għaddej minn xi problemi. U jina għalhekk qiegħda fil-politika. Jina nibqa' nittama li jasal iż-żmien li ma jkollniex għalfejn nibqgħu nifakru jum il-mara. L-attività tal-Partit Nazzjonalista kienet indirizzata wkoll minn Anna Borġ, lecturer fl-Università ta' Malta, li kellha kliem ta' tifjir għal proposti li tiressa l-Partit Nazzjonalista sabiex ikun hemm bilanċ bejn ix-xogħol u l-familja. Fossum il-proposti li wieħed ikun flessibbli li jaħdem mid-dar, proposti li jinkludu wkoll il-persuni self-employed. Min-naħa tagħha Martina Caruana, President tal-Partit Nazzjonalista għar-riċerka politika, għalet li l-Partit Nazzjonalista permess għall-proposti tiegħu qed juri r-rispett kontinu li għandu lejn in-nisa, proposti li huma mibnija madwar il-familja f'kull forma tagħha. Ruth Galia Pax tkellmet dwar l-esperjenza personali tagħha fejn matul ħajjita affaċċjat diversi sfidi minħabba li għad bat mill-kundizzjoni tad-diabete u saħħet li dak li qed jipproponi l-Partit Nazzjonalista fil-programm elettorali tiegħu qed joffri tama ġdida għal nisa bħala li ta' kuljum jaffaċċjaw diversi sfidi. Is-Segretarju Internazzjonali tal-Partit Nazzjonalista Veronica Perici Kalaxxone tkellmet dwar il-fatt li l-Partit Nazzjonalista qed jaħdem qatija sabiex pajjiżna jerġa' jikseb ir-reputazzjoni li tixraqlu. Min-naħa tagħha Janice Busuttil tkellmet dwar il-proposti tal-Partit Nazzjonalista sabiex jgħin lil dawk il-familji li jkollhom bżonn jagħmlu trattament tal-IVF. Hija saħħet li meta semet bil-proposta li Gvern Ġdid Nazzjonalista se jkun qed iħallas it-trattament kollu tal-IVF kemm f'Malta kif ukoll barra kien mument ta' soljev għaliha u għal ħafna familji li għaddejjin mill-istess esperjenza.